Il-Partit Nazzjonalista se jassigura li l-proċess elettorali għal ħatra tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista jkun proċess san u ġust kif dejjem kien. Dan ntqal mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello fuq il-podcast ta' Ricky Caruana fejn spjega l-proċess li qed jimxi miegħu il-Partit Nazzjonalista sabiex inħatar kap ġdid wara r-riżenja ta' Bernard Grech minn din il-pożizzjoni. Charles Bonello spjega li wara r-riżenja ta' Bernard Grech tlaqqa l-eżekuttiv tal-partit li qabel li jissejjaħ il-Kunsill Ġenerali nhar il-Ħadd 22 ta' Ġunju u semma li minnu interessati jikkandida ruħu għal kap tal-partit irid jgħaddim il-proċess ta' due diligence kif ukoll il-proċess ta' votazzjoni. Wara li spjega l-proċess li se jwettaq il-Partit Nazzjonalista f'dawn il-ġimgħat li ġejjin, Charles Bonello wieġeb il-mistoqsijiet kollha ta' Ricky Caruana dwar diversi temi. Charles Bonello tkellem ukoll bit-trasparenza rigward il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Semma wkoll li l-Partit Nazzjonalista kien onest anke dwar il-finanzi, tant li fuq il-podcast stess is-Segretarju Ġenerali rrefera l-ammont eżatt. Dan filwaqt il-Partit Laburista għadu jżomm l-ammont tiegħu sigriet u qatt ma ppubblikaħ. U tkellem ukoll dwar is-sens ta' għaqda fil-Partit Nazzjonalista, għaqda li ġejja b'mod ġenwin. Jien nibqa' ngħid li partit maqut tajjeb iktar milli jipprova jgħid ħadd ieħor. Sewwa u tinsiex illi aħna maħniex maqudin għax nista' npoġġuhom xermillem fuq bordlaw. Aħna maqudin għax ġenwinament inħobbu l-partit u nħobbu l-pajjiżna. Għaliex jien li nistana, il-kap tal-partit li nistana m'għandux joffrilhom bħal ħadd ieħor. Ħadd ieħor jista' x'kien xi ħadd jirribella jilqgħu ħalqu billi jpoġġi f'pożizzjoni. Tajjeb, u dik mhijiex lealtà ġenwina, dik hija lealtà mixtrija. Intant il-proċess tal-ħatra tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiftaħ uffiċjalment minn nhar il-Ħadd li ġej fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali.